Jekk tista' titfal waħda zokkor din darba. Kellu zokkor. Jew kellha ħawdu mela, sorry. Edin rolling jew mhux Fuck, Robert Muzumeċi. Kieku minix senajt lek. Unur indi ċans nagħmel il-konverzazzjoni miegħek ver. Mela, din hija avventura twila li deħla li jassa inti sewwa. Inti perikolus. Madonna x'għandna bżonn numru daw l-affarijiet Malta. Da tħaffir li qed titalludi għalih, propri l-ispirtu ta' dal-podcast. Sejn taħseb li nista' ngħid kontra ħerma. Le, jiena bniedem nħobb l-affarijiet li jkunu preċiżi. Qabel ma nispiċċaw niġġieldu minn għandu l-ikbar. Li hija vera xi ħaġa stereotipa ta' kull meta tpoġġi ġo kamra żewġ irġieli jew iktar. Jista' jkun li t-telimis jivvela naħħulek fuq diġà ħanajdu issa. Fajnejk definitivament. Iva. Sari, 63,000 euros, bro. Importanti dejjem tibda l-kondom, meta tibda toqba dejjem tibda l-kondom. Min jismagħhom dawn qed joqgħod jisimgħu fil-karozza n-nies. Qed tasal din il-konklużjoni. Pubbliċi tal-fatti. Ngħidlek li huwa bniedem bla valuri, qed ngħidlek li jox. L-ewwel darba li rajt il-porn. X'taxxa la kont qed nikol il-ħudi Id-demokrazija moderna hija mibnija kollha fuq il-valuri tal-Knisja. Sib li ħassib naqafidwa fuq dan il-podcast u tgħidli iddeċidew li jiktbulna fuq il-Panama, fuq il-Montenegro, fuq l-Electrogas. Oh wait, come on bro.